Mela, wasalna wkoll biex nagħmlu l-video ta' ħansejħulek il-bidu tal-istaġun għalkemm diġà dew żewġ logħbiet fejn fih jiena wkoll nitkellem naqra dwar x'qed nistenna mit-tim tal-Inter għall-istaġun 2021-2022. Jekk konna bilanċ is-suq ta' trasferimenti, ifhem, ma nistax ngħid li kuntent. U se nispjega għaliex, imma mbagħad se ngħid x'inhi l-opinjoni tiegħi wara ż-żewġ logħbiet li rajna. Mela, telqu tliet game changers li huma Antonio Conte l-coach, Ashraf Hakimi illi ta' s-sena l-oħra mal-20 assist u Romelu Lukaku. Issa, kif Lukaku telaq nafu, min nistaqgħod nitkellem ħafna fuqha, għalkemm ħanejdu hekk. Ikolli nistqar anki magħkom illi t-tluq ta' Conte u ta' Lukaku tawni wisq ġewwa. U minflokhom bħala coach istanna lil Simone Inzaghi ġew players bħal Hakan Çalhanoğlu, Edin Dzeko, Denzel Dumfries kellu Ewropew tajjeb, it-Tuku Korea, player li jaf sew l-Inzaghi, u daħlu lura mill-self Federico Di Marco u ġew kol b'xej Alex Cortaz li prattikament qiegħed biex jagħmel ir-rol tat-tielet goaler u jimla lista UEFA fejn ikun hemm bżonn. Ara, ħanajdu hekk. Ħafna mill-ħbib tiegħi Interisti speċjalment dawk li jkunu fl-Inter Club Malta qegħdin jgħidu għandna ċans tajjeb parab tal-kampjonat. Min issa ngħid le u ħanispjega għal xiex dak it-tim li nqis bħala il-main contender u li għalija fajnejja l-inqas għalissa du bħala l-favorit li jirbaħ il-kampjonat ċo l-Juventus. U d-dim naqsu bitluq ta' Ronaldo, nofs il-ground għadhom naqra xejki, imma bat minnaħa l-oħra aħna għadna kaxxa magħluqa, Titqisu koll ir-Roma bdew tajjeb taħt Mourinho u l-Milan dejjem hemmhekk. Għaldaqstant l-impressjoni tiegħi fil-bidu tal-istaġun kienet pjazzament tranquill fil-UEFA Champions League u mbagħad naraw minn hemm se jiġri. Issa għaddew żewġ logħbiet, rajt il-friendly skolla, rajna wkoll it-talent żagħżugħ ta' Martin Satriano. Kien hemm element ta' kontinwità li ġbqajna bi 3-5-2, forsi ġiet modifikata naqra għat 3-6-3-5-1 kif rajna mal-Genova fejn lab Dzeko u Stefano Sensi warajh. Stefano Sensi li jekk l-injuries ma jippersegwitaw xina nemmen li se jkun esid kbir għat-tim tal-Inter. L-intenzjonijiet tajbin hemmhekk qegħdin. Ir-rieda tidher li hemmhekk qiegħda, fil-fatt ukoll xaġa li laqtitni hija l-fatt li fid-dressing room Inzaghi, anzi fit-tunnels, jiġbor il-players wara u jkellimhom tal-aħħar. Ġifieri l-intenzjoni ta' Inzaghi li jmur tajb hemm qegħdin. Għandna biżżejjed biex inwettqu dik li nqis bħala il-ħolma tat-tenistilla, però diġu still out, wara żewġ logħbiet għadu kmieni, il-grupp nemmen li għadu grupp ġdid, irid ikompli jidra l-mekkaniżmi ta' Inzaghi u issa rridu naraw as we go along meta jibdu ġejn il-lob f'daqqa Champions League kif se mmorru. Fuq nota ta' bilħaq personali, ovvjament il-minimum requirements li huma żewġ derbis jibqgħu hemm min-naħa tiegħi. Għalkemm nafu li il-Milan għandhom tim kompetittiv daqsna, ma ovvjament tas-supremazija ċittadina nistenna u nippreferi u nippretendi li nirbaħ iż-żewġ derbis u nispiċċa qabilhom fil-klassifika biss kif qed ngħidu għad hemm wisq question marks. Id-dubji li kelli fil-bidu tal-istaġun forsi bdew jitneħħew ftit anke x'qed nilagħbu tajjeb ukoll. Korea ma' Martinez qed jilagħbu flimkien fl-Arġentina, qed qed insemmi Martinez dan u l-istaġun fejn Lautaro jrid juri verament li hu top player f'dan l-istadju. Di Marco nemmen li
Indi Longan joħodlu postu l-Perisic, huwa plejer li naraħiżit adattata 3-5-2 li jilab il-coach tagħna. Marotta huwa top player, voldrin ringrazzjaw il-Marotta li żamm il-barakka kifini, kolli nammetti. Biss għalissa ddeċidejt li nibqa' kawt u ngħid ejja naraw li nfittxu nidħlu Champions League. Issa mbagħad jekk nidħlu Champions League u nkunu b'ċans għal xi ħaġa iżjed well and good. Ovvjament il-ħolma hija li nara l-Inter tiġib it-tinistilla, ħolma li ili noħlom ħafna bija, kondemnejt irrid it-tinistilla qabel il-Milan, issa naraw naqra jekk jirnexxilni xinġibuha idealment nagħlqu l-pratika dis-sena ma kif qed ngħidu jiena nħossi li għadna kaxxa magħluqa, minx qed ngħid li m'għandniex ċans għalik, laqqa xejn, imma jiena nippreferi nibqa' ftit kawt u naqra se jiġri as we go along dak kollox. Rigward il-grupp ta' Champions League, is-sena l-oħra meta ġejna mar-Real kont għaddej dik il-famuża storja li qiegħda tiġri fuq il-paġni tal-forums Juventini ġibu r-Real. Jien dis-sena ngħid ir-Real Madrid huma favoriti li jirbħu l-grupp, aħna nilagħbuha ma' Shakhtar Attini, imma u naf li forsi hemmhekk se nkun kontroversjali, jekk jiġi xi ħadd illum wara li nirrikorda dal-video u jgħid li jisma' Antonello lest titlef is-sitt logħbiet ta' Champions League inklużi tnejn max-Sheriff imma f'Mejju tirbaħ il-lig ngħidlu ġibli l-bajra u ħaniffirma issa. Jiġifieri il-prijorità l-inqas fil-firma tiegħi hija l-lig. Koppa Italja nistenna li navvanzaw kemm nistgħu u mbagħad jekk b'xi żvista nitilfu l-lig u tiġi l-Koppa Italja ben venga imma prudenza nżommu saqajna mal-art. This is still a squad which is still amalgamating, there are still a lot of unknowns, ibda mill-coach, l-ewwel esperjenza tiegħu fi pjazza ta' tim kbir bħal huwa l-Inter għal daqstant l-Inzaghi għalkemm jew ma qbilx li jiġi, iddeċidejt li nħallih jaħdem, unlike bħal ma għamel ħadd ieħor għal sentej sħaħ b'Conte biex imbattela fil-karru tar-rebbieħa tajjeb ngħidu. U nħalluh jaħdem u naraw naqra sa fej ser jasal. Bibqija nerġa' ntenni l-objettivi biex nkunu realistiċi ħafna. Kampjonat kwalifikazzjoni tranquilla fiċ-Champions League u idealment iż-żewġ derbis u li nispiċċaw qabel il-ġirien għall-inqas min-naħa tiegħi. Champions League idealment niġu t-tieni. Ngħidu nippruvaw nikkwalifikaw. Issa mbagħad naraw se jiġri iżjed il-qudiem mbagħad. Ovvjament kif inhu l-kalendarju rridu ngħaddu within the fifth game għaliex imbagħad is-sitt logħba rridu mmorru Madrid u jien ma nemmix isem mmorru ġol Bernabeu nirbħu. Jiġifieri f'ħames logħbiet irridu nġibu l-punti biżżejjed biex nikkwalifikaw. Koppa Italja navvanzaw kemm nistgħu u Super Cup għax ma rridux ninsew li għandna Super Cup mal-Juventus. FM la qegħdin final. Hija logħba li tista' tmur kull naħar, rridu naraw meta ħadd intlab u rridu naraw x'forma se jkunu fiha l-plejers tagħna f'dak iż-żmien għax huma hemm forma u hemm injuries, imma ovvjament jekk qed nilgħab għal tazza mhux se jiddispjaċini jekk dik it-tazza jollija Handanovic li din is-sena qed nistenna li naraħ inqas fil-ground u forsi jingħata ċans naqri żjed dak il-jonu tradu lilna niftaħru bih. U fuq Super Cup jekk għandna ċans nieħduha nippruvaw nieħduha. Għalissa ħanqaf hawnhekk. Il-video li jmiss jitlaq għada l-ħabta tal-erba fejn se jkollna programm li jismu Analiżi Doppja. Dan il-programm se jkun prattikament jinkorpora żewġ videologs li nagħmel is-soltu fit mill-logħba tal-Inter u fit mit-tellieqa tal-Formula 1 minħabba li t-tellieqa tal-Monza tibda fit-tlieta, il-logħba tal-Inter tispiċċa fis-9:30 se jkunu jmissu ma' xulxin se tkun impossibbli li nikkrea videolog fi ftit żmien għal daqstant se nagħmel programm wieħed li se jinkorpora iż-żewġ videologs f'daqqa. Komplu nkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube li minnu qegħdin taraw ukoll dina il-videolog, inkitbu wkoll fuq l-istazzjon fuq il-paġna tagħna anzi ta' Facebook fejn fiha tkun hemm l-aħħar aħbarijiet u aġġornamenti
li rigwardaw il-futbol lokali, futbol internazzjonali, li issa ħajbdew in full swing, Formula 1, dal-weekend għandna l-Formula 2, il-MotoGP, id-darts voldiri għandna weekend naqra busy. Fejtħu l-network tal-Kamra Sportiva, il-programm l-intervista tagħna kull nhar ta' ħamis fid-9, din id-darba ħankunu qed niddiskutu l-ħamis li ġej il-Formula 1. Insomma, komplu segwu n-network tagħna u kif tafsu like u subscribe fuq dan l-istazzjon ta' YouTube u hekk għadkom għamiltux like fuq Facebook tagħmlu l-istess fuq Facebook, għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tal-ġurnata tajba ħbib.